Wara s-suċċess tas-sena li għaddiet reġgħet tnediet il-kampanja Children's Dreams, kampanja li tappella l-ġenerożità tal-kumpaniji u individwi biex jaqtaw ix-xewqa tal-miliet tat-tfal li qegħdin taħt il-ħarsien tal-FSWS. Fuq il-website childrensdreams.org wieħed isib il-ħolm ta' tfal li fil-maġġoranza tagħhom huma talbiet żgħar bħal vouchers għall-ikel, ħwejjeġ, logħob jew kotba. Minkejja li l-identità ta' tfal li jitolbu dawn ir-rigali tibqa' anonima, l-istorja bbinata ma' kull talba hija waħda reali. Is-sena li għaddiet il-ħolma ta' 875 tifel u tifla saret realtà. Dwar dan tkellimna ma' Rebenda Borġ Grek mill-FSWS. Kellna diversi stejjer, kellna stejjer ta' tfal li xtaqu ħolm verament żgħir, ġifieri kellna stejjer ta' tfal illi kellna tifla partikolari illi tgħix ġewwa dar residenzjali u illi dejjem tissellef ġugarelli ta' tfal oħrajn, però hi qatt ma kellha ġugarelli tagħha u xtaqet illi proprju jkollha pupa biex tkun tista' mhux biss tilgħab biha hi, imma tkun tista' ssellef din il-pupa lill-oħrajn. Din is-sena diġà kien hemm 846 ħolma ta' tfal u tul il-ġimgħat li ġejjin dan l-ammont mistenni jiżdied. Kollha kemm huma jkunu verifikati qabel jittellaw fuq il-website. Dawn huma ħolm milli huma kollha assessjati mill-Aġenzija Appoġġ, ġifieri huma ħaddiema soċjali li marru fid-djar ta' tfal, raw verament il-ħtiġijiet ta' dawn it-tfal u huma ħolm ġejjin direttament mingħand dawn it-tfal. Tajb li ngħid li wkoll għall-bidu ta' Diċembru ħanerġgħu intellaw beċċ ieħor ta' Dreams għaliex bħalissa l-ħaddiema soċjali qegħdin anke jassessjaw numru ieħor ta' tfal li sirna nafu dan l-aħħar. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia saħa li dan huwa mument ieħor fejn il-pubbliku juri l-ġenerożità tiegħu f'mumenti li jagħmlu differenza kbira fil-ħajja ta' dawn it-tfal li għaddu minn mumenti diffiċli. Filwaqt li fakkar li permezz ta' ġest tant żgħir dawn it-tfal jitgħallmu wkoll dwar il-valur tal-altruiżmu.